70% tas-sidin tan-negozju f'Malta jemmnu li l-pajjiż sejjer fid-direzzjoni l-ħażina dan filwaqt li 6 minn kull 10 mhux ċerti jekk it-12 xahar li ġejjin u se jkunu żmien tajjeb biex huma jinvestu. Dan kollu ħareġ mill-aħħar SME Barometer li ġie ppubblikat it-tnejn, studju li jsir b'mod regolari mill-Kamra ta' Negozji Żgħar u Medji u li jkopri 3 xhur bejn April u Ġunju. Skont dan l-istħarriġ għadu jeżisti sens ta' dubju fuq il-mod kif jitħadmu s-sistemi tal-Gvern li jirregolaw in-negozju. Bl-aktar inkwiet ikun dwar l-inugwaljanza u inġustizzi fil-konfront tas-sidien tal-ħwienet iż-żgħar. Apparti minn hekk tqajmet it-tema tal-logħli tal-ħajja, sitwazzjoni li qed tippersisti b'mod regolari. Is-servej juri kif is-sidien tal-ħwienet għadhom imħasba kemm biż-żieda enormi fil-popolazzjoni u anke bin-nuqqas ta' governanza tajba. L-ambjent u l-kwalità tal-ħajja huma wkoll elementi li skont tal-ħwienet il-Gvern irid jindirizzhom b'urġenza. Interessanti l-fatt illi l-overpopulation saret tema li għall-ewwel darba qiegħda l-ewwel fil-lista tal-aktar fatturi li jħassbu n-negozji, element li jorbot ukoll mal-fatt li hawn nuqqas ta' investiment serju fl-infrastruttura.